Kommenti mal-gazzetta Malta Today, Lawrence Grek, wieħed mill-vittmi tal-abbużi sessuali f'dar San Giuseppe, i għajem mistoqsijiet dwar il-motivi vera wara d-deċizjoni tal-Ubondi li jkun il-konsulent tijaw ta' sħabu. Jitkellem dwar talba li kienet saret mill-BBC għal-intervista mijaw tal-Papa zar pajizna l-ohra. Lawrence Grek jiet li waqt li kien konxu ta' xewqa tal-BBC, huwa ma jafxejn dwar kuntatti li kienem bej l-Ubondi u l-BBC. Mit min lil -BBC, biex -BBC -BBC u dwar il-flus mitluba minn bondi l-BBC biex jisir di l-intervista, kuntatti li kienu ikkonfermati mill bbc stess. Jirriżult da li l-BBC fuq punta prinċipju ir it-tarba tagħhom intervista intervista għaliex ħassew li dak li jrid bondi ma kienx floku. Grekk qed u ukoll li bondi fil-kapaċità tiegħu ta' konsulent tal-vitmi kien waqqaf lilu u l mill milli jieħdu sem fi programmi jek mhux għall-kumpanija Where's Everybody jiejt li huwa kellu talbiet minn mezzi ta' xandir differenti biex jitkellem, iżda ma setax xaċċetta dawn it talbit Fil-jim li għaddewlu bondi ħabbar il-ġera darba l-vitmi tal-abbu sesswali ħadu l-ġustizja uwa kienet jirtira mill ruol tijaw ta' konsulent taħħom. Lorenz Grek rimarka li il-verdet fil-kas taħħom inata ektar minn xarilu, iżda kien bisissa il-li bondi jirtira fil kommenti tijaw mal-Malta today, Grek jorbot din id-deċizjoni ta' bondi mal-fat li juma et jisħu li l-knisja ta' ti kumpens finanzjarju. Al grek lu bondi ma xi kollu x'jaqsam maktar maħħum minħabba li fin-nofs em il-flus tal-knisja.